Mela, aħna qegħdin hawnhekk u hawnhekk waqt li intom tkunu qegħdin taraw ir-riklami, aħna nkunu għaddejjin, nagħmlu l-ketchups u hekk inti Glenn. ħafna gost narak. Għax vera, mhux għax inti qiegħed hawn ħdejja, imma inti iġġib il-ferħ fejn tkun. Veru dejjem jitbissem, karattru vera simpatiku u hekk narak illi kif tarani ħudini. U barra minn hekk għandek talent kbir, bravissimu, rajnik f'mużika, tkellimna miegħek eżatt meta irbaħtu dan il-festival bix-xira wkoll, qed nisimgħu fl-isfond ukoll il-kanzunetta ħarsa biss. Issa minn dakinhar law, żammejt ruħek impenjat, mhux ħażin. U nixtieq inżomm ruħi impenjat, speċjalment din is-sena ħatkun ta' ħarsa biss hekk, ħanet il-eferti għal-kanzunetta, tgħidlu mhux għax sinta wara le, imma kellari tisir mużika jerġa' sin oħra u jkun hemm winner ieħor u nħoss li dat-tip ta' speċjalment dal-festivals se jkollok is-sena tiegħek. Tipprova tagħmel l-aħjar li tista' f'dik is-sena. Ekku, u din is-sena bil-Malti biex tħalli is-song ma tibqa' tgħix għalhom wara kemm jista' jkun. U għamilt video issa, u għalix importanti li tagħmlilha video kanzunetta. Fimni nemmen illum il-ġurnata hekk inħoss jiena, speċjalment mal-mużika, meta tagħmel il-viżwal tagħha jekk għandek video. Dak li jkun ħatħajru iktar biex jara, pereżempju, il-fatt li kelli l-performance waqt mużika. In-nies forsi sarawa sewwa l-mużika u l-performance, fihom xi ħaġa oħra xi jaraw. Qegħdin naraw fil-fatt il-wara l-kwinti ta' dal-video. X'qed naraw? Nirringrazzja li l-idea tal-video kienet ta' Joseph Kawki u Viktor Abela. Hemm festivals Malta ovvjament, grazzi lilhom illi taw huma l-pompa tal-festival u tal-video anke tal-festival. Dan il-konsept tal-video huwa one shot video. X'jiġifieri? One shot jiġifieri inti battu u bdejt ir-rekord jaħu spiċċajtu. Ekku. Mingħajr ma qataw kamera. Dak kollu qed li taraw fil-video huwa miġbud f'one take. Ovvjament, rehearsals kbar. Dak in-nies pereżempju hekk Dawk kienu nies minn backstage, pereżempju biex neħħew il-mejda biex instajt nimxi. Interessanti, jekk alla jrid nhar it-tnejn ukoll, wara nofsinhar l-ħabta l-5:30 ħanoħorġu il-behind the scenes, kif take ta' rehearsal għax waqt it-take li propja ma stajniex ikun hemm nies ekstra. In-nies li kulħadd minn għandu x'jagħmel. Mela, ħalli nerġgħu ngħidu għaddi. Jiġifieri inti għamilt one shot video. Bdejtu ma waqax il-kanzunetta bdejta u spiċċajta. Issa għandek performance. Imma qed narawk tbiddel il-ħwejjeġ. Ekku. Biddel is-set. Ekku. Fil-fatt għalhekk kellna ħafna rehearsals. Inħadem bil-kontra, flok is-soltu tagħmel video wara jkun hemm ħafna post editing. Din darba kellna xogħol ħafna qabel ta' rehearsals, preparamenti, dwal kif ħajaqta' isek għandek dak ix-shot blackout u fade in, fade out. Kollox rehearsed. Umma tagħmel take ħadna ma nafx kemm il-take, ġifieri. Kont se ngħidlek isma' biex għamil dil-biċċa waħda. Kemm il-darba għamilta biex għamilt l-aħħar waħda? Ma nafx ngħidlek. Imma hekk ħafna. 20, 30, 50, 100. Ngħidlek, għandna kellna biss ngħidlek. Il-ġurnata ta' shooting, il-filming beda fit-8 flaxija u wasalt id-dar jiena fis-7 ta' filgħodu. U meta ngħidlek. Kważi 12 siegħa. Non-stop filming, jiġifieri waħda f'waħda. Jew tieqaf wara waħda tħossha li ġiet tajba u nidħlu narawha backstage kien hemm ovvjament it-tim kollu tad-direzzjoni u naraw ix-shot, naraw it-take kollu biex naraw u ngħidu happy. Imma mbagħad id-direttur Joseph qatt mhu happy. Nerġgħu nagħmluha, nistgħu nagħmluha aħjar. Anyway, xi ħaġa vera sabiħa. Mhux hekk. Għaliex tara dik il-passjoni tad-direttur, tal-kamera, ta' kulħadd. Nistgħu nerġgħu nagħmlu aħjar, U nerġgħu, anke jien jew nkella ngħidilhom tajba, naqbes imma naħseb jiena stajt konna. U nerġgħu, dejjem sakemm konna kulħadd vera happy. Għamilna momenti li jisna ġejna overtired, ta' fin, tiġi overtired da bil-lejl. Naxil sija d-dej. Għadem bil-lejl. U konna tiġi naqru overtired, taf kif, mbagħad bla ma trid kulli għax
tkun overtired, jew kella xi ħaġa ma taħdimx u tgħid l-erġibda. U għandek ħafna effetti, ġifieri minnhom jiena xi rajt nara n-nar. Kull darba tqabdu n-nar jiġifieri kull darba. Kienu issa taraw behind kien hemm effett ġifieri bil-gassitu dell-affarijiet, ġifieri. Per eżempju, hekk qed naraw mit-tim li kien hemm wara għal din ix-xena, dak il-modell li kien hemm fil-bidu, ħareġ u ħanaraw it-tim issa waqt li nkun miexi, il-persuna nkardigata mill-ħwejjeġ insallimela hekk Marjella. Dawk li libsin l-iswed qegħdin hemm lesti. Biex ineħħu issa s-siġġu pereżempju. Mingħajr ma jidhru. Jiġri dawk in-nies mhux se narawhom aħna fil-video. Qatt ma narawhom. Inti waħdek. Waħdi qatt ma tarak fil-video, qatt ma tara ħadd fil-video. Neħħu s-siġġijiet. Hija koreografija sħiħa fil-video. Organizzata, vera organizzata. Tarom biex jien issa qomt ħanqum u nkun nista' nimxi. U waqt li x-xogħol ġej pereżempju fuq il. U għandek kamera waħda. Kamera waħda. Illi qed tieħu lilek kollu. U għadek qed kanta jiġifieri għad għaddejja l-kanzunetta sa kemm qed tiddel. Kanta fil-video mhux dejjem qed nidher inkanta. Ekku. Imma dan huwa xogħol tal-waqt rehearsal, jiġifieri il-persuna li qed tieħu il-persuna camera person li qed tieħu behind the scenes kienet waqt rehearsals. Pereżempju hekk qastelet il-ġaketta tara. Di waħda mit-takes. Di waħda mir-rehearsals. Ekku. Li kienna ġurnata qabel li. Ġidik ġitu ħażina żgur għax ma taratlekx il-ġakketta. Imma dik konna waqt ir-rehearsals, hawnhekk qed nirrehearsal. Okay, all right. Hawnhekk pereżempju hemm ġrej ġirja u qed inbiddel il-outfit kollha, dik kienet l-iktar challenging. Ara kemm il-darba l-bistun żgħid, il-bistun żgħid. Hija aktar teatrali bħala. Ekku. Hija xi ħaġa artistika. Fetaħna dik kien f'moħħna li mxejna ħafna mal-lirika u dak li jiena nħoss u nħoss fil-lirika u li nħoss jiena nkanta, ridna b'xi mod artistiku joħroġ viżwalment. U li oġbitna ħafna din kienet kif qed ngħidu quick changes kollha. Il-fatt li kienet performance, isa mhux ekku, isa bdiet tiddiska fuq il-palk u l-estejta titlestija. Għalhekk kien ċaġa ċitanti u ħadd pjaċir ġifieri mhux ħaġa mekkanika. Kieku kelli ngħidlek x'fih l-iktar xogħol kif taħdem is-soltu, jiġifieri tagħmilha ħafna drabi mbagħad jieħdu edit minn hawn edit minn hemm u jaqdu l-video jew din. Iktar. Xogħol ħafna din tagħmel. Qed tara. Għax is-soltu inti m'għandek din ix-xena ta' music video għandek daw ix-xeni, ma dixxen għandek dil-outfit pereżempju biddil. Għandek il-kollu biex biddel, mhux hekk. Jom il-tzija fuq dik ix-xena, u mbagħad eventually fidejn l-editor li jagħmel ix-xogħol tiegħu. Dik kienet xi ħaġa. Rehearse tagħmilha kif suppost. Kollox preċiż. Kollox preċiż, ġifieri. Wow, issa ħna se nurukom il-video għax verament issa li spjegalkom Glenn ukoll kif kienet il-biċċa xogħol kollha, issa raw x'ridna ngħidulkom illi mhu ħajder ħadd minn dawk in-nies kollha li kien hemm u Glenn waħdu jibda u jispiċċa. Mamma mia. Glenn qabel ma naraw il-video ħanitolbok ittellalna rebbieħ tal-kompetizzjoni biodroga li kellna. Xi ħadd daw ikkummentaw kollha għalunna min jixtiequ li jirbaħ dan il-pact tal-prodotti ta' sbuħija ta' biodroga u aħna issa ħanażlu wieħed ma' fidejja, grazzi ħafna. Konivella kienet illi suġġeriet illi dan il-pack għandu jmur għat-tifla tagħha Antonella Camilleri. Mela aħna minni għal-jum l-om. U kienet l-om illi nominat li t-tifla, so t-tifla forsi tażel il-pack għal-mami tagħha. Biex tara wkoll kemm xeħlew, kemm sabiħa l-ħaġa, kemm sabiħa. Grazzi ħafna Glenn, vera ħadd gost li kont miegħek. U lilkom kraten segwikom ukoll ġieli mid-dar. Grazzi. Induna ġejt ħelu hekk flash ma. Veru, bilt ma' s-sufan, bilt ma' t-tiset illum, jiġifieri tnejha minnija. Grazzi ħafna tal-li segwejtuna se nħawdlukom tgawdu dan il-video mill-isbaħ tal-kanzunetta ħarsa biss. Glenn Vella. Grazzi Glenn. Enjoy it. Xitla l-ħin għaddej bla tħalli l-ħat jarak ftit ħin għallina tnej jekk ma tistax ibat li messaġġ
nifhima s-sitwazzjoni Prova ċaħadni x'nibqa' nistennik Ħarsa biss nkun tiegħek Ittellani l-fuq minn il-art Issaħħarni kif mill-ewwel darba saħħart Ebda rabtiet ma jelbu tqan ilitna Dak li tfisser għalija Skur li ħadd ma jibmu li fih Qalbi tfawar fjamma li titħeġġeġ nirien Qatt ma nkun jien das meta nkunu bejnietna Kull darba li tkun hawn ħefa kbira kontra l-ħin Jitwaħdu n-nifsijiet suritna melu